In-numru ta' persuni jirreġistraw għall-impjieg niżel għal 3511 li jfisser nofs in-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol fit-tmiem amministrazzjoni preċedenti meta jirreġistraw għax-xogħol kien hemm 7350 persuna. Dan ifisser 3839 aktar millum. Din kienet it-tieni darba li n-numru ta' dawk li qed jirreġistraw biex isibu impjieg waqa' taħt l-4000 mill-1980 l-hawn. Meta mqabbel ma' sena ilu, il-qatt totali naqas b'1822 persuna. Dan ifisser li wieħed minn kull 3 persuni li kienu mingħajr impjieg sena ilu illum sabu impjieg. It-tnaqqis qawwi fil-qatt qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ. Fl-aħħar 12 xahar kien hemm tnaqqis ta' 343 fin-numru ta' żgħażagħ bla xogħol. Mill-bidla fl-amministrazzjoni dan niżel b'935. Fil-fatt, skont l-Eurostat, pajjiżna issandu t-tieni l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Kien hemm ukoll tnaqqis ta' 749 persuna fin-nies jirreġistraw li għandhom età ta' 45 sena jew aktar. Kategorija ta' nies qiegħda meqjusa fost l-aktar eskluża mis-suq tax-xogħol. Dan ifisser tnaqqis ta' 30% mill-livell ta' sena qabel. Fost dawk li ilhom jirreġistraw għal aktar minn sena kien hemm tnaqqis ta' 1050 jew 42% fuq is-sena ta' qabel. In-numru ta' għawċin jirreġistraw għax-xogħol naqas għal 515 f'Mejju minn 742 fit-tmiem l-amministrazzjoni li għaddiet, tnaqqis ta' 31%. F'Mejju kien hemm 349 persuna b'diżabilità tfittex impjieg. Fil-bidu ta' din il-leġislatura kien hemm 564 jew 62% aktar milli hemm millum. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-fatt li fi ftit aktar minn nofs leġislatura pajjiżna ra n-numru ta' dawk jirreġistraw jaqa' aktar minn nofs huwa l-aqwa ċertifikat li Malta għandha ekonomija b'saħħitha u li l-politika tal-Gvern qed tagħmel differenza reali fil-ħajja tal-familji tagħna.